konna għedinaw, għed nitkellmu, kont sejr nkellima. Lila jien, għax kelli bżon nkellima. U jib għandur id-dawra hekk, nara esplużjoni. Esplużjoni fuqa, kullum kien daħna. Seħdeja, ġa kont wasalt sal-kantoniera. Għal-ftit. Kont wasalt jem, għan id-dawra hekk, nara esplużjoni. Jisu terremot. Fuqa u mimli bil-daħna. U bort niġri t-tawwal taħdi il-garax. U nara l-garax miksib il-ġabel bil-korozzi kollox. Kem kien? Kien hemm sitt korozzi, u mhux tiegħi tan-nies li ġiet minnhom. Issa mhux morni fil-korozzi, kont miskina morni fija. Għax qisha biċċa minni. Dejjem palla ma' ħadi l-garax u nkompli miegħu u tkompli u daqqat niżilli kafe u daqqat niżilli kini. U kieku għalek t-deskrivija, kif t-deskrivija? La, mhux biċċa għadna l Pep. Għatax nisħi. Konna ningwalawa, jisna mhux familja, nara iktar minn ħuti, għax kull-jum nara. Jekk ikolla l-korozza qoddim il-garax, ċalej, titfall iċ-ċavetta minn fuq il-bejt. Jien mhux il-garax bejt nara. Trid nara lejla, titawwalli, jew nara ġejjeb korozza, forsi ma kienx hemm. Għatlek nara, mhux biċċajtak, badna nafasa miegħi. Uħbir tfal tagħha għaddit, ma tistax tajċinu ma dan-nies. Tifla tal-ġen, tifel. Kull-jum narom, Pep. Għatma ġurnata li ma rajtiex. Jew taħsel jew naqbad il-pajp tal-ma naħsel l-korozza jen, il-pajp. Kon sejr nkellem, u s-sib, għaddes mort inċempilla, ma kienx hemm. Biex nkellem kelli bżonn nkellem, ma kienx hemm is-sibt. U t-nej konnaw. Għal-ħijat lu ħammur sammek, sar ħagħrax liħor. Kif nasal sejm nara dik l-esplosjoni. U ma nafx ġarad nisissa. Jien nodabet nej, għax jena suppost għad maħħa. Għax mort. U jien meta mmur hemm nagħmel xi nofsija nqgħod nilab il-garax waħdej. Għal xi nqol jan nilab. Kulħadd qed jgħidli għamel wieħed għax inkun qed mill-ġdid.